għal-mistri ħaħjar, għazel saqqu M-Inflex b'20 sena garanzija. Għal-aktar informazzjoni ċempel issa fuq 27-28-28-28. Temp fuq il-Gżejjer Maltin illum kien xemxi bi ftit sħab. L-ogħla temperatura 25 grad Celsius. M'għamlet l-ebda xita fl-aħħar 24 siegħa. Xita mill-ewwel ta' Settembru l-hawn 369 mm.8. Nagħtu ħarsa lejn kif mistenni jkun għadha t-temp u fl-erba' tiegħim ta' wara. It-temp mistenni jkun pjuttost imsaħħab l-aktar bi sħab għolji. Rieħ minnofsinhar il-Beach forza 4 li jdur lejn ix-xlokk il-Vant forza 5. L-ogħla temperatura 26 grad Celsius. L-inqas 19 grad Celsius. Temperatura tal-baħar 19 grad ukoll. Indiċi tar-raġġi UV 9. Is-sibt it-temp mistenni jkun bħal bit iżolati tax-xita. Il-ħadd it-temp ukoll mistenni jkun bħal bit iżolati tax-xita. It-tnejn it-temp mistenni jkun ftit imsaħħab. It-tlieta it-temp mistenni jkun ftit imsaħħab ukoll. Dak kien rapport dettaljat tat-temp li qed jinġib lilkom mis-sit elettroniku maltaweather.com. Għall-mistri ħaħjar, għażel saqqu M-Inflex b'20 sena garanzija. Għal aktar informazzjoni ċempel issa fuq 27-28-28-28.